waqt li din nirriflettu fuq klas spiritwali li xi drabi jista' jaħkem il-diversi minna fil-ħajja nisranija tagħna. Hekk tajjeb illi nagħtu ftit ħarsa ftit fil-qalb tagħna u naraw sa liema livell aħna nistgħu nkunu maħkumin minn dan il-vizzju, minn dan id-dnub fil-qalb tagħna. Għaliex l-as huwa xi ħaġa u l-bruda spiritwali huma żewġ affarijiet illi ma jiġux fuqek fil-għodu hekk one fine day tqum u ssib ruħek f'dan l-istat. Però bil-mod il-mod tibda b'xi ħaġa li tibda titnaqqar fil-qalb tagħna. U għaldaqstant tajjeb illi noqogħdu ftit attenti u nivalwaw daqsxejn il-qalb tagħna bħalissa f'dan il-mument x'ikun għaddej minna f'dan iż-żmien partikolari tal-ħajja tagħna. Ara ftit fejn tidħol pereżempju ċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija inti bil-ma ħeġġa tmur għaliha. Jekk tmurx għaliha b'sens ta' obbligu, jew tmurx għaliha tassew fi spiritu tal-laqgħa mal-mulej. Jekk dak li iktar qed jagħti peace fil-qalb tiegħek huwa sens ta' obbligu, allura bil-mod il-mod x'aktarx ħadd tispiċċa f'ċerta bruda u ħadd tispiċċa f'ċerta qas. Jekk imma min-naħa l-oħra ċ-ċelebrazzjoni tal-Qudies tal-Ħadd tkun għalik tassew esperjenza ta' Alla li int qed tiċċelebra din ir-relazzjoni tiegħek miegħu, allura għandek ċans kbir li dan nas mhuwiex qed jaħkem il-qalb tiegħek għal inqas dan il-livell. Imma nistgħu nibdew naraw jekk hux ħanaqgħu f'xi bruda mill-attitudnijiet li aħna jibda jkollna bil-mod il-mod lejn affarijiet illi huma ta' Alla. Affarijiet li forsi huma żgħar però nibdew naqruhom. Hija xi ħaġa li twassal ukoll għall bruda u għall spiritwali. Ħaġa żgħira pereżempju t-talba ta' qabel l-ikel. Għadna nadrawek f'Malta li meta nitilgħu fuq xi mezz ta' trasport fuq tal-linja hekk nroddu salib ngħidu xi talba. Meta ngħaddu minn quddiem xi statwa quddiem xi niċċa ta' diversi li għandna hekk dik il-sentiment fejn għamlu din it-talba żgħira. It-talba tal-Angelus pereżempju fil-għodu, fl-ofsinhar u fil-għaxija mument żgħir fil-persuna taqaf titlob. Hekk huma dawn l-affarijiet żgħar li jistgħu jidhru insinifikanti, jistgħu ma jbidlu xejn forsi fil-ġurnata tagħna. Però fir-realtà, fir-relazzjoni tagħna mal-Alla daw ifissru ħafna. Għax il-mulej ħares lejn il-qalb. U dak il-ftit sekondi li inti tagħti l-Alla biex tagħmel dik it-talba żgħira, allura isu bħal meta jkollok nar qed jaqbad u inti tfallu l-ħatab ħalli jibqa' għaddej bil-mod il-mod biex qatt ma jintefa'. Jista' jkun lek int m'intx ħadd titfa' dan il-ħatab daw il-momenti żgħar, jista' jkun li anke jekk għandek in-nar qed jaqbad, jista' jkun li se jintelef, li se jintefa' fil-qalb tiegħek. Allura hija mhux biss l-attitudni li aħna mela nagħmlu l-affarijiet bihom, imma rridu naraw ukoll biex ma nqgħux fl-assu fil-bruda spiritwali hekk dawn l-affarijiet żgħar li jżommu n-nar jaqbad fil-qalb tagħna. Ħaġa oħra li nixtieq nipproponi biex noqogħdu attenti li ma naqgħux fil-bruda u fil-as spiritwali hija s-sensitività spiritwali. X'nifhem biha? B'din il-ħaġa nifhem ngħid kemm aħna għandek ċerta kif taqbad tpoġġiha hekk. Pereżempju meta qed nitkellmu fuq Kristu, qed nitkellmu fuq Alla, qed nitkellmu fuq l-affarijiet tal-Knisja. Kemm għandna ċerta qima, reverenza, sakralità fil-qalb tagħna. Kemm dak li huwa qaddis aħna narfuh li huwa qaddis u biex ngħid hekk ma nħdux konfidenza żejda miegħu. U trid noqogħdu ħafna attenti. Għax ħafna drabi l-konfidenza żejda mas-sagru twassalna fi bruda. Fass li laqqas nindunaw u tkun ħasra pereżempju jekk l-iktar nies li jkunu qrib ta' Kristu u l-Knisja kassa qed nifhem ngħid b'mod fiżiku, b'mod ġeografiku. Ikwistu jkunu l-iktar nies li jaqgħu f'ċerta bruda was. Pereżempju inti kontinwament ma nafx naddaf fil-Knisja, forsi inti sakristan fil-Knisja. Kontinwament tmiss mal-affarijiet sagri. Kontinwament għaddi minn quddiem il-preżenza ta' Kristu fl-Ewkaristija. Imma jista' jkun li neħtlu f'ċerta familjarità żejda illi tnaqqas fina s-sensitività tagħna għal dak li huwa qaddis u nispiċċaw illi anke dak li huwa qaddis inġibuh ma ifisser xejn. Din hija periklu kbira tistij fejn tidħol pereżempju l-preżenza ta' Kristu fl-Ewkaristija. Kemm faċilment l-iktar nies li jkunu fit-tempju, l-iktar nies li huma mitla tal-Ewkaristija, nittilfu s-sensitività spiritwali tagħna
għal preżenza tal-Mulej Ġesu fl-Ewkaristija. Mela rajna l-attitudnijiet tagħna x'jistgħu jkunu. Jekk neħtlu fis-sens ta' obbligu biss x'aktars se jwassalna biex naqgħu f'xi bruda spiritwali. Rajna wkoll l-affarijiet iż-żgħar fil-ħajja spiritwali jekk nibdew innaqru minnhom kemm faċilment ukoll naqgħu f'ċerta bruda. U rajna wkoll kif is-sensitività tagħna, l-attitudni tagħna li dak li hu qaddis li narfuh, hekk li ma neħdux konfidenza żejda ma dak li huwa qaddis. Hekk daw it-tliet affarijiet jgħinuna eżistijej biex ma naqgħux f'ċerta bruda. Però jiġu momenti wkoll fil-ħajja tagħna li biex ħanitek ma jkunux it-tort tagħna, ma nistgħu neddu minn ċirkustanzi illi jwasluna biex aħna naqgħu f'ċerta bruda u nixtieq nagħmel ftit differenza għaliex hemm ċirkustanzi u hemm ċirkustanzi. X'kultant il-bniedem jgħaddi minn momenti fejn jgħaddi minn telqa, jgħaddi minn xi forma ta' depression, ta' depressjoni li ma tkunx depressjoni spiritwali imma tkun depressjoni umana, psikoloġika. U dina għandu ovvjament effett anka fil-ħajja spiritwali tagħna li aħna bnedmin sħaħ u ma nistgħux nifirdu l-uman tagħna mill-ħajja spiritwali tagħna. Jekk inti għaddej moment ta' depression u għandek bżonn tieħu ċerta mediċina ħallitejnek biex tfiq mid-depression, ma tistax tippretendi li għax għandek depression imma fil-ħajja spiritwali tiegħek allura kollox ħajmur tajjeb, ħatkun entużjast biex titlob, ħatkun dejjem hekk alert biex tisma' l-kelma tal-Alla, le, tinfluwenzak fil-ħajja tiegħek. Allura jista' jkun li ċerti ċirkustanzi li aħna nsibu ruħna fihom mill-aspett uman jista' anka ħanidu hekk jiftħulna qalbna mhux għat-tajjeb imma sabiex nintelqu spiritwalment. U allura xi kollok naqqas enerġija, u allura x'tkun għajjien, u allura x'm'għandekx moħħ għax għandek ħafna nkwiet, tibda titlaq ċerti affarijiet. U meta jkun hemm kondizzjoni ta' depression li mhijiex biss xi ħaġa li sitwazzjonijiet li jġibuk fiha, manka hija kondizzjoni li kollha bżonn ċerta hekk mediċina. Dik ukoll tinfluwenza lilna u tista' tdaħħalna f'ċerta bruda, però eżisti. F'waqt nirrikonoxxu dawn il-momenti jibsa, aħna is-sejħa tagħna hija li nersqu lejn il-Mulej Ġesu. Meta inti tħoss il-kesħa, x'tagħmel? Tersaq jew tagħmel xi ħaġa biex tisħun. Forsi jekk ġieli rajna aħna ma tantx għandna fireplace mod normali fid-djar tagħna, però ġieli rajna jew film jew konna xi farmhouse jew konna xi ambjent fejn kien hemm fireplace jew konna din barbecue ħdejn il-baħar. Ekku tmur is-saħħa daqsxejn idejk tersaq ftit lejn in-nar. U forsi dan hu dak li aħna għandna bżonn eżistijej. Fi-ktib tal-Apokalissi fis-sil tal-qrajna rajna kif il-mulej jobżoq il-barra minn ħalqu l-minu kiesaħ, il-minlaqu kiesaħ u l-qatlu għasħun minnu fit-triq tan-nofs. Però fl-istessin ir-risposta tal-mulej mhijiex li jobżoqna l-barra eżistijej. Il-mulej li jrid jiġi jħabbat kif jgħidilna eżatt fl-istess vers mbagħad wara. Sabiex aħna jekk irridu niftħulu ħalli jiġi jidħol u jiekol magħna u jammar magħna. U l-kelma tal-Alla tgħidilna ersqu lejn Alla f'San Ġagbu jiena u jersaq lejkom. Ersqu lejn Alla u jersaq lejkom. U jeħtieġ eżistijej li aħna meta ngħaddu dawn il-mumenti hekk ibsa ta' telqa ta' bruda, irridu nagħmlu l-isforz kollu tagħna sabiex aħna nersqu lejn il-mulej ħalli qabbad fina mill-ġdid in-nar li huwa kebbes fina fil-Magħmudija, dak in-nar li Ġesu stess, nar jinġejt imqabbad u kemm nixtieq li ġie qabad. U allura żissija soħti, qed nagħmellek din l-istedina minn qalbi f'dan il-mument. Jekk forsi int qed tisma' b'kombinazzjoni dan il-programm f'dal-ħin. U forsi int għaddej jew għaddejja jew ilek għaddej jew ilek għaddejja mument ta' bruda spiritwali, minn telqa spiritwali kbira. Minn momenti fejn dejjem se tqerr ma qatt ma tasal li tqerr. Minn momenti fejn dejjem ħatibda titlob ir-rużarju ma qatt ma tasal li titlob ir-rużarju. Minn momenti meta tgħid iva issa mur il-ħadd imur nitqarben imma xi raġuni oħra dejjem tintilaq u l-ħadd qatt ma jasal għalik biex tmur titqarben u tirċievi l-Ġesu u tiċċelebra l-quddiesa. Jekk inti tgħid iva rid nersaq lejn dik il-persuna nagħmel paċi magħha, nitlob maħfra jew naċċetta li nkun maħfur u nirranġa di relazzjoni, imma donnok intlaqt, irrassenjajt lilek innifsek li m'hemm xejn x'tagħmel. Illum għasissija waħti. Isma' l-mulej li qed jiġi jħabbat fuq il-bib ta' qalbek permezz tal-programm tal-ħin. Issa. U jekk issa inti tisma' l-mulej, l-istedina tal-kelma tal-lejja li inti issa twieġeb. Is-salmi jdinna